Sa tmiem Lulju li għadda, il-Fond Konsolidat tal-Gvern irreġistra surplus ta' aktar minn 60 miljun euro. Da ħareġ mill-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2023 meta l-Kaxxa ta' Malta irreġistrat deficit ta' aktar minn 300 miljun euro, ifisser li kien hemm żieda ta' aktar minn 360 miljun euro fuq perjodu sena. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena id-dħul rikurrenti ammonta għal kważi 4 biljuni u 100 miljun euro. B'dan ifisser kważi 660 miljun euro ola minn dak li kien irrappurtat sena qabel. Skont l-NSO l-aktar żidiet li kontribwew fit-dħul tal-Gvern ġew irreġistrati fit-taxxa ta' dħul bżieda kważi 360 miljun euro, segwita mit-taxxa fuq il-valur miżjud u anke fis-sigurtà soċjali b'riżultat tal-konsum privat u l-qasam tal-impjiegi b'saħħithom. Dan filwaqt li sa Lulju li għadda l-investiment totali kien ta' ftit iżjed minn 4 biljun euro li wkoll fisser żieda ta' kważi 300 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra.